nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar mill-Biblioteka Nazzjonali fil-Belt Valletta. Magħna llum għandna lil Viktor Fenech, eks-għalliem u poeta li ppubblika l-ewwel poeżiji tiegħu lura fl-1965. Xogħlu jagħmel parti minn bosta antoloġiji li l-istudenti Maltin żgur li ltaqgħu magħhom xi darba jew oħra. Biz Viktor li huwa wkoll membru tal-Kunsill tal-Akkademja tal-Malti jikteb ukoll proża. Saħansitra fl-2014 huwa ppubblika l-ktieb Malta Poema Viżiva, rappreżentazzjoni lirika u partikolari tal-istorja ta' Malta. Fl-2013 huwa rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb bil-ġabra ta' poeżiji bl-Ingliż Spring Rain Winter Blues. Allura Viktor, tgħidilna ftit rajt dan l-aħħar? Qed nerġa' naqra mhux ħareġ fil-memoirs ta' Neruda, poeta favorit ħafna tiegħi, ħareġ l-ewwel darba fis-sebgħinijiet, imma ma kontx sibtu kien mbagħad sellifu li ħabib u dejjem ridt li jkun tiegħi. Issa dal-aħħar jew il-print tiegħu u allura bad nixtrih. Pablo Neruda waħed mill-poeti favorit tiegħi, naħseb favorit kważi ma' kulħadd ma kun jaqrah. Huwa bniedem kulurit ħafna għaliex barra li kien poeta kien ukoll politiku, mhux joħroġ direttament għall-politika, imma billi Sud Amerika kulħadd jaf kemm il-politiċizzata. U kien soċjalist kbir, ġifieri għax anke l-poeżiji tiegħu kien jiktibhom mal-ħaddiema u l-ikbar gost tiegħu jgħid fil-ktieb illi jaqruhom lill-ħaddiema. Dan huwa bniedem kważi lejra tagħna l-poeti illi kien jiġbed tant nies. Dan saħansitra fi-stadju tal-futbol ta' 100,000 ara l-poeżiji tiegħu u kien imur l-iktar li kien iħobb imur, kien imur pereżempju tal-minier, ħaddiema tal-minier, ħaddiema tad-dockyard, imur jaqralhom hemmhekk nies illi normalment ma tassoċjhomx mal-poeżija, kien jimmeżmerizzhom. Hemm ir-reaction tiegħu. Interessanti dan ġifieri li fid-daħla żgħira tiegħu li fiha nofs faċċata talab skuża għax qal li l-memorja kultant tfallih u meta jipprova jiftakar fuq xi ħaġa jsiba illi saret tajn jew inkella bħal biċċa trab, jew inkella bħal biċċa ħġieġa li taqa' u titfarrak f'elf biċċa u ma tistax tagħmilha. Ma kellux għaliex jagħmilha għaliex meta qrajtu waħda wara l-oħra bid-dati preċiżi, dettalji preċiżi, minnu nnifsu dan tista' f'ċertu partijiet partikolari ikun qed jikteb poeżija mingħajr ma jaf. Issa, interessanti dan il-bniedem, l ħaġa nixtieq ngħid li f'dan il-ktieb stess hawnhekk fuq quddiem very proudly il-publishers qegħdin jiktbu kwotazzjoni ta' Garcia Marquez, awtur ieħor Kolombjan li mhux wieħed mill-minuri. U qal the greatest part sejjaħlu lil Neruda, the greatest poet of the 20th century in any language. Mfassidża in any language. Issa da ma kienx każ li l-ħbieb qegħdin ifaħru xulxin għaliex Marquez u Neruda ma kienux jaqblu xejn. Marquez kien jgħid li bħala bniedem isibu antipatku, imma bħala poeta kien jgħid m'hawnx prezzu. Il-poeżija tiegħu kienet titratta fuq il-natura, naturalment, għaliex Ċili huwa pajjiż sabiħ u kien jgħixu imwieled mal-baħar. Titratta fuq l-imħabba, ħafna mill-poeżiji tiegħu huma erotiċi, fil-fatt l-aħħar ktieb li ħareġ huma 20 poeżija ta' mħabba u kellu kelm oħra u disprament. Grazzi ħafna tal-li kont magħna, għandna nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u narakom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.